Il-ġimgħa u s-sibt il-Partit Laburista se jlaqqa l-Konferenza Ġenerali Annwali fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista il-Ħamrun. Fl-ewwel sessjoni tal-Konferenza Ġenerali il-ġimgħa se jitkellmu id-deputati mexxejja Chris Fern u Daniel Mikallef. Filwaqt li s-sibt se jagħlaq il-Konferenza Ġenerali il-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela. Dwar dan l-avveniment importanti għall Partit Laburista, One News tkellem mad-deputat mexxej għall-affarijiet tal-partit Daniel Mikallef. Fija konferenza ġenerali li fiha jkollna anka diskussjoni b'tema fiduċja f'pajjiżna u nħares il-qudiem li dil-konferenza tkun il-pjattaforma mhux ta' diskussjoni biss imma anka tal-programm ta' ħidma politiku li l-Partit Laburista għandu għas-sena 2023. Mal-perit Daniel Mikallef tkellimna wkoll dwar it-tema ta' din il-konferenza ġenerali fiduċja f'pajjiżna. Nemmnu li tinkapsula anka l-ispirtu li propju qed imexxi l-pajjiżna quddiem. Wara snin ta' diffikultà li għadna għaddejjem minnhom b'mod internazzjonali kemm ħabba l-pandemija kif ukoll ħabba l-gwerra fl-Ukrajina, is-sitwazzjoni li jinsab fiha pajjiżna li anke komparat ma' pajjiżi oħrajn hija sitwazzjoni tajba ħafna, anke l-prospetti ekonomiċi ta' l-IMF fost l-oħrajn juru dan komparat anke ma' pajjiżi oħrajn Ewropej. Dan huwa grazzi għad deċiżjonijiet tempestivi u koraġġużi ta' Gvern Laburista mmexxi minn Robert Abela. U dik il-fiduċja grazzi għal dawk il-deċiżjonijiet hija l-bażi li fuq rridu nibnu għal futur kemm immedjat kif ukoll aktar distanti ta' dan il-pajjiż.